Tibu numru 2. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-kol. Inġbana hawnhekk dal-għodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqassa. Llum qegħdin niċċelebraw is-solennità ta' San Ġusepp. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għar-ruħ Josephine Sultana. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li ritmu tagħlina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li ġajf taħtilna t-triq tas-sema mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdini Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-btan. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. O Alla li tista' kollox, inti għafdajt il-misteru tas-salvazzjoni sakemm kien għadu fil-bidu tiegħu taħt il-ħarsin fidil ta' San Ġusepp. Għamel li bit-talb tiegħu il-Knisja tiegħek taqdi dejjem dan il-misteru sa ma jseħħal kollox. Bibnek Ġesu Kristu siedna li huwa Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej kellem lil Natan u qallu: Mur u għid lil qaddej tiegħi David, dan jgħid il-mulej. Meta inti ttemm żmienek u tkun striħajt ma' missirietek, jiena nqajjem nislek warajk, nisel ħireġ mill-ġewwini tiegħek u nsaħħaħ is-saltna tiegħu. Huwa jibni dar lill-ismi u jiena nsaħħaħ it-tron tas-saltna tiegħu għal dejjem. Jiena nkun għalih missier u jkun għalija iben. Il-familja tiegħek u s-saltna tiegħek jibqgħu sħaħ għal dejjem qudiemi. It-tron tiegħek jibqa' sħiħ għal dejjem. Il-kelma tal-mulej. Ngħidu flimkien in-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem. It-tiba tal-mulej irrid dejjem nanni, f'kull żmien inxandar fomm il-fedeltà tiegħek, għax jienet tjubitek tibqa' sħiħa għal dejjem, b'ħasmewiet int wettaqt il-fedeltà tiegħek. In-nisel tiegħu jibqgħu għal dejjem. Għamilt patt magħżul tiegħi,
u ħlift lil David il-qaddej tiegħi. Jien nagħmel in-nisel tiegħek jibqa' għal dejjem li f'kull żmien jibqa' sħiħ it-tront tiegħek. In-nisel tiegħu jibqa' għal dejjem u jsejjaħli int missieri u Alla tiegħi, fortizza u salvazzjoni tiegħi. It-tieba tiegħi inżomma fuqu għal dejjem u l-patt tiegħi miegħu jibqa' sħiħ. In-nisel tiegħi jibqa' għal dejjem. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lir-Rumani. Ħuti, lill-Abraham jew lin-nisel tiegħu il-weda li jirtu id-dinja ma saritilhomx permezz tal-liġi, imma permezz tal-ġustizzja bil-fidi. Għalhekk il-weda mal-fidi marbuta biex tkun mogħtija bħala grazzja u hekk tibqa' sħiħa għal uliedu kollha. Mhux biss għal dawk li jgħixu bil-liġi, imma wkoll għal dawk li jgħixu bil-fidi ta' Abraham, il-missier tagħna wkoll. Skont ma hemm miktub, jien nagħmel minnek missier ta' kotra ta' ġnus, missierna quddiem Alla li fih hu emmen, li jagħti l-ħajja lill-mejtin u li jsejjaħ fl-eżistenza lil dak li ma jeżistix. Meta ma seta jara ebda tama, Abraham it-tama u emmen, u hekk sar missier ta' kotra kbira ta' ġnus, skont ma kien intqal lilu. Hekk għad ikun kotran in-nisel tiegħek. U kien għalhekk li dan ġie lilu meqjus ġustifikazzjoni. Il-kelma tal-mulej. Gloria u tifħil lilek Kristu, Gloria u tifħil lilek Kristu. Ħinja dawk li jagħmru fit-tempju tiegħek mulej u ma jfaħruk għal dejjem. Gloria u tifħil. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Ġakob nissel lil Ġuseppi ir-raġel ta' Marija li minna twieled Ġesu li jsejħulu l-Messija. It-nissel ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija wara li tgħażlet ma' Ġuseppi qabel ma marru joqogħdu flimkien ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd għamel ħsieb li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Meta kien għadu qiegħed jaħsibha, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu Ġuseppi bin David, la tibżax tilqa' għandek lil martek Marija, għax dak li tnissel fija ġie bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Hija kollha iben u inti semmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu minn dnubietom. Ġuseppi meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Nġbarna hawnhekk dalgħodu biex nagħtu qima lil San Ġusepp. Din is-solennità li qed tikser il-mixja ta' Randan. Tajjeb is-soltu naqraw il-qari ta' Randan nqazzu bil-vjola. Illum għandna l-ewwel solennità, l-ewwel waħda fir-Randan. Tieni waħda tkun illunzjata, mhux hekk, solennità oħra. Is-solennità tal-lum hija sabiħa ħafna San Ġusepp li Alla għażlu biex jieħu ħsieb ta' ibnu, biex jipprovdilu, biex iqabdu t-triq
tal-bnedmejn. Dan hu San Giuseppe huwa fil-Vanġelu ma nsibu l-ebda kelma minn tiegħu. Qatt ma għamel prietka. Ma kellu żmien għal prietki, imma kellu żmien għal ħajja. San Giuseppe kien jaħdem biex jipprovdi l-għajxin għal Ġesu u għal Marija. Din kienet il-missjoni li rċievu minn Alla. Mingħajr ħafna ħajjat, mingħajr ħafna tpaċpejx, mingħajr ħafna sorbju. Il-ħajja ta' kuljum. U bħalma il-ħajja ta' kuljum tagħna mhux dejjem tkun faċli, anzi, il-ħajja ta' Giuseppe kellha d-diffikultajiet tagħha, kellha l-kantunieri tagħha. U Giuseppe x'għamel? Ifittex dejjem ir-rieda ta' Alla. Fiċ-ċirkostanza li jinbidlu, kultant jidhru taqal ħafna, kultant jidhru mudlama żejjed. San Giuseppe joqgħod attent li jfittex li jaqra r-rieda ta' Alla. Fis-silta tal-lum li smajna minn San Mattew, għandna li San Giuseppe isibruħu f'diffikultà, ma jien kif se nidħol f'dan il-misteru? Dan misteru kbir. Jiena min jien biex nidħol f'dan il-misteru. Imma fil-ħolm jgħidilna l-anġlu assiguraħ tibżax. Tibżax tieħu għandek lil Marija għax dak li tissel fiha ġej mill-qawwa tal-Ispiritu Santu. Inti għandek tieħu ħsiebu, għandek tieħu ħsiebu u ħsieba. U għalhekk narawh jieħu lil Marija, interessanti kif jispiċċa dal-Vanġelu. Meta qam Giuseppe, mingħajr ħafna diskors, mingħajr ħafna storju, Giuseppe meta qam għamel kif ordnalu l-anġlu tal-mulej. Dan ir-ritornell li nsibuh diversi drabi fil-ħajja ta' San Giuseppe, speċjalment fil-momenti diffiċli, ikollu bżonn jitlaq l-Eġittu. Imbagħad meta jgħaddi żmien, l-anġlu jerġa' lura lejn. Ara, kultant kemm huwa diffiċli għalina naqraw ir-rieda ta' Alla. Speċjalment aħna fi żmienna li għandna tant sorbju, tant opportunitajiet, tant affarijiet. San Giuseppe jgħallimna nożżu iskiet biex naqraw ir-rieda ta' Alla. Bħala seqdin fi żmien ir-Ramadan. Kemm hu importanti iskiet. Tballax iż-żejjed, tikkritikax bla bżonn. Titkellemx fejn ma tafx kollox. Kultant kemm jiġrilna hekk hux fil-ħajja. Li nitkellmu meta ma nafux il-fatti kollha. Kemm jiġrilna li nitkellmu meta ma nistgħu nagħmlu xejn. X'tiswa li tikkritika għad-doċċ meta inti ma tistax tagħmel xejn. Biex tikkritika biss. X'iswa li tparla kultant bla bżonn. Meta kont tagħmel aħjar kieku skiet. San Giuseppe huwa dan il-bniedem sieket li jgħix qrib l-akbar qaddisa Marija Santisma u l-eben ta' Alla. Għal ma naħsbux li kienet xi ħajja faċli ta' San Giuseppe ta'. Il-ħajja tal-qaddisin mhix ħajja faċli, anzi, hija ħajja diffiċli. Hija ħajja movimentata. San Giuseppe kellu l-missjoni mhux biss li jħares il-Ġesu tal-bija, li jipproteġih, li jipprovdilu. Imma kellu l-biċċa xogħol oħra li jgħallmu s-sena. Fost il-lowd hemm il-mentalità li jekk missier ma jgħallimx sena lill-ibnu. Jekk missier ma jgħallimx sena lill-ibnu, ikun qiegħed iqabdu t-triq tas-serq, qiegħed jagħmlu ħalliel. U San Giuseppe kellu din il-biċċa xogħol li jgħallem lil Ġesu l-iben ta' Alla. L-iben ta' Alla is-sena tal-bnedmin. Li jaħdem bidejh. Li jaqla x-xiekol. Ara, San Giuseppe.
Fl-istorja tal-Knisja ħafna nies iħallsu lejn San Giuseppe bħala qaddis kbir, qaddis siket, qaddis missjoni kbira minn Alla, qaddis li jgħix f'dan is-santwarju għażiż ta' Ġesu u ta' Marija. Ħafna qaddisin kbar ukoll kellhom devozzjoni kbira lejn San Giuseppe, ħansemmi waħda biss Santa Teresa ta' Avila li kienet tibni il-monasteri u dejjem tpoġġihom taħt il-protezzjoni ta' San Giuseppe. Dejjem tpoġġihom taħt il-protezzjoni ta' San Giuseppe. Tgħid dal-qaddejs għandna għandna bżonnu llum. Tajjeb li llum is-solennità ta' San Giuseppe, aħna nemmnu li San Giuseppe llum iqassam ħafna grazzi, mhux hekk. Ġejna l-quddiesa anke aħna biex nitolbu l-grazzi lill-Alla bl-interċessjoni tiegħu. Nitolbu San Giuseppe biex ħares l-tfal u ż-żgħażagħ tagħna li anke fi żmien għaddej minn ħafna diffikultajiet, minn ħafna provokazzjonijiet, minn ħafna tentazzjonijiet, minn ħafna illużjonijiet. Tajjeb, biex anke dawn it-tfal u ż-żgħażagħ tagħna jożżu l-kwalità li kellu San Giuseppe, is-safa. Nitolbu l-San Giuseppe għall-familji kollha tagħna. Li kultant jiltaqgħu ma' momenti diffiċli, momenti ta' żbandament, momenti ta' oskurità, momenti ta' dlam, biex iħallsu lejn San Giuseppe u jitolbuh il-protezzjoni tiegħu. Nitolbu l-San Giuseppe għal moribondi, għal dawk li qegħdin fl-aħħar momenti ta' ħajja biex bħalma hu kien assistit minn Ġesu, il-moribondi jkollhom il-faraġ u l-għajnuna tas-sagramenti. Nitolbu l-San Giuseppe għal ħaddiema kollha. San Giuseppe illum niċċelebraw San Giuseppe imma bad nerġgħu niċċelebraw fl-ewwel ta' Mejju bħala il-protettur tal-ħaddiema. San Giuseppe huwa wkoll il-protettur tal-ħaddiema. Nitolbu għal ħaddiema kollha tagħna biex jgħalfu l-missjoni tagħhom mhux sempliċement ix-xogħol għall-liħ tal-flus, imma bħala kollaborazzjoni fil-pjan ta' Alla. Ix-xogħol ta' kull wieħed ta' kull ħaddiem għandu valur mhux daqskemm taqla flus. Imma daqskemm tagħmlu bil-qalb qed taqdi lill-Alla. Din kienet il-mentalità ta' San Giuseppe. Jiena qed jagħmel biċċa xogħol, qed jagħmel ma nafx biċċa amara, biċċa mejda. Qed nipprova nagħmel ir-rieda tal-Alla. Qed naqdi lil Ġesu, lil Marija, qed naqdi r-rieda tal-Alla. Jitolbu dal-qaddis kbir biex nħallsu leh ikun għalina modell, jaqlanna l-grazzi li l-kol kemm aħna għandna bżonn. Iwsanu bil-wiefa u nagħmlu flimkien l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher, dak li ma jidherx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu, ibn waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina b'Adrat Ponzju Pilatu mietu difnuh fit-tielet jum qam minn bejn wies skont il-kotba mqazza u tara s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq. U s-salbet jum il-kollex tmiem fl-Ispiritu Santu l-murej li għat il-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li huma jqumu weġġa' flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profet fil-Knisja waħda. Nisqalhom b'dija waħda għall-maħfra tad-dnubiet u nistenna l-qawm mill-imwiet. Alla għażel lil San Giuseppe biex bl-ubbidjenza tal-fidi tiegħu ikun il-ħaries tal-familja mqazza u l-qaddej tal-misteru tas-salvazzjoni fil-bidu tiegħu. Nitolbu flimkien u ngħidu mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għall-Knisja biex tkun dejjem imħarsa minn San Giuseppe fil-qadi tagħha
biex twassal lill-bnedmin kollha għas-salvazzjoni nitolbu. Mulej żommna għal dawk li jsibuha bitqila biex jemmnu biex jitalmu minn San Giuseppe il-valur tal-ubbidjenza tal-fidi u jintelqu fidejn il-ħniena kbira ta' Alla nitolbu. Mulej żommna fil-ħajja ġusta tiegħek. Għal-missirijiet u l-ħaddiema kollha biex isibu f'San Giuseppe il-modell tax-xogħol bieżel u tal-paternità responsabbli fl-edukazzjoni nisranija ta' wliedhom nitolbu. Għal-ħutna l-moribondi biex jintelqu fl-interċessjoni qawwija ta' San Giuseppe u għalina wkoll biex inkunu dejjem lesti li minnu nitalmu il-valur ta' skiet nitolbu. Nitolbuk Mulej għalina l-koll li ġejna dil-Ewkaristija għatina li l-lum fil-solennità ta' San Giuseppe nitalmu mill-virtujiet kbar tiegħu, l-umiltà tiegħu, l-ubbidjenza tiegħu, il-bżurija tiegħu, is-skiet, l-imħabba li kellu biex aħna wkoll inkunu nixbħuh għas-saltna talla nitolbu. Ismana? Nitolbuk Mulej għal dawk kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għal dawk li għalunna biex nitolbu għalihom jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu mod speċjali għal dawk li għaddejn minn momenti diffiċli fil-ħajja. Nitolbu għal morda kemm dawk li jinsabu fl-isparijiet kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk Mulej għat-tfal u ż-żgħażagħ tagħna bl-interċessjoni ta' San Giuseppe żommhom fis-safa tant mixtieqa nitolbu. Nitolbuk ukoll għal familji kollha tagħna, nitolbuk għal paċi fid-dinja Mulej ħenna rina u għatina l-paċi li tant għandna bżonn nitolbu. Għal-ruħ Josephine Sultana u għall-rwieħ ta' qrabatna, ħbiebna u benefatturi kollha tagħna biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Mulej Alla tagħna, inti ried li mill-familja ta' David jitnissel il-Messija u ħtat lil Giuseppe ta' Nażaret biex ikun strument li permezz tiegħu jitwettqu il-wegħdiet messjaniċi. Żommna taħt il-ħarsien tiegħu biex dak kollu li nagħmluh għal Mulej u nsiru għaddejja ta' Ġesu Kristu siedna li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtla l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-delja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej jumnu niedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej mill-bżonit fil-widnub tiegħi neħħi. Tolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi jutawkom ikun joġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Nitolbuk Mulej biex bħalma San Giuseppe bit-tieba u l-qiba qiegħda lil libnek il-waħdieni imwielet minn Marija Verġni, hekk ukoll aħna jkun jistħoq ilna naqduk b'qalb safja fl-altar tiegħek. Bi Kristu siedna il-Mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien irodulek ħajr. Fis-solennità ta' San Giuseppe
ir-raġel ġust li inti tajtu barus lil verġni Omm Alla, il-qaddej fidilu għaqli li inti għedtu kap tal-familja tiegħek biex bis-seta ta' missier iħares lil-ibnek il-waħdini imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu Siedna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk dominazzjonijiet, jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-Eżerċitu. Qaddis tassew int Mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex miraj ħibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-kol għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, salvana jint u salvatur tad-dinja bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek Mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċekun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Josephine Sultana li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tilxox ta' l-ħajja. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbu. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omm Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti f'ismewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Aħfirna kbir, bħalma nafu l-minuħati għalik. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk Mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħallsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu.
mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tijak inħallilkom isliem, natikom islem tijaj, la tħarix lend nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tijak. Għatija islim u laqda li jinti trid fija, inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Danu l-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Nsibu numru 9. Sajt bil-ġil u l-majestra, baxxejt rasek b'umilità, min dawk stess soffrejt, la tutan ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mitu irixu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt mux li bis, leħni nolli lejk, Ġesu irrit Sajt bil-ġmil u l-majestra, baxxejt rasek b'umilità, min daw stess soffrejt, ihla tutan ħabbejthom. Fuqek stess nubit irfajt, meta mitu jirxu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok. U għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li bis, leħni nolli lejk, Ġesu irrit
se natikom kma neda min ġdid li tħobbu l-Alla u li l-xulxin min dan jarfukom li l-kolin tom tijaj jek tħobbu l-Ahwa kif ħabejtkom waslet is-sija missir qaddis biex inti seba li liben tieħek għax din il-ħajja li jarfu l-kol ilek biex dawk li tajtni jgħixu il-kol ilek jisir qaddis ħarisom fismek dawk inti tajtni nitlob għalihom kif intbat lili hekk inni batlilhom għax inħabbejthom kif ħabbejtni. Ejnu bil-wifa u nejdu flimkien ringrazzjament wara qalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbarni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, biex mal-anġlu u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem amen. Nitolbu. Fil-ferħ ta' din il-festa solenni li llum qegħdin nagħmlu f'ġieħ San Ġusepp, tmajtna bulej blikel ta' din il-mejda qaddisa. Ibqa' żommna dejjem taħt il-ħarsien tiegħek u saħħaħ fina d-doni li kollok tieba jogħġbok tagħtina bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamadiet li talbet il-Madonna stess minn dan is-santwarju, nofruhom skont intenzjonijiet u l-bżonnijiet tagħna, nofruhom mal-persuni li nixtiequ nitolbu għalihom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żon, il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Bunumru 14.
Madonna ta' pilu u metana l-maletin għafdalek ġenana għaxin il-qana Madonna ta' pilu u dimek herqana ġenana nitolbu biex tfidlek